Nilqakom għal programm ieħor Business Chat illum magħna għandna mistieden illi żgur għandu ħafna esperjenza xi jaqsam magħna u allura nibda billi nilqa' magħna l-Istur Joe Magro. L-għonet grazzi ħafna minn qalbi talli aċċettajt l-istedina tagħna. Sallim le Gordian u grazzi tal-istedina. Lajnik minn hawn dex aħna? Le kelli affarijiet oħrajn u daħħal din l-intervista wkoll. Tajjeb, l-ewwel mistoqsija għal kull mistieden tagħna hija dejjem l-istess, però tweġibiet huma kollha ovvjament differenti. Kif bdejt in-negozju tiegħek? Mela, jiena tlift il-papa tiegħi meta kelli biss 7 snin. Ġej minn familja tan-negozju, jiġifieri il-papa u żewġ ħutu kellu min-negozju. U n-negozju kien daqsxejn kbir mhux ħażin, f'Għawdex. Ġej nieqes meta kien żgħir, u l-mama kellha tmur għax-xogħol, avolja ma kienx mara tan-negozju. Però ħasset id-dover tagħha li tmur u tagħti l-kontribut tagħha fix-xogħol tal-familja. Ma kienu żminijiet faċli, kemm għall-mama u iktar u iktar għalina. Però dejjem enfasizzat illi jien u ħuti ma nidħlux fin-negozju qabel ma nottienu l-kwalifiċi tal-mur l-università. Fil-kast tiegħi mort il-Politeknik dak iż-żmien, illum l-Mkast. Dak iż-żmien kont nara xi ħaġa ta' dwejja. Imma iktar ma bdejt nikber, iktar bdejt nirrealizza kemm kellha raġun il-mama tiegħi u nirringrazzja tad-deċiżjoni b'saħħitha li ħadet dak iż-żmien. U mbagħad allura wara l-estate l-istudji stajt tagħmel dak il-pass. Iva, ma l-estate l-istudji kellu 20 sena u nofs. Però dak iż-żmien kien ħaġa sabiħa illi l-kors li kont qed imur il-Politeknik kellna sentejn minnhom irridu bil-fors naħdmu, insibu xogħol. Jien għamilt l-ewwel 6 xhur, l-ewwel impjieg tiegħi kien fid-dockyard. U hemmhekk tkun ġej minn Għawdex, kun għadek żgħir u tissib ruħek f'dik l-atmosfera tad-dockyard bit-tajjeb u l-ħażin kollu. Kienet xi ħaġa li għadna niftakarha sal-lum u għamilt 6 xhur li għadna niftakarhom ħajti kollha sa jkunu għaddew 40 sena jew iżjed, imma xorta waħda għadna niftakarhom. Tgħallimt ħafna. U waħda mill-affarijiet li forsi llum jiddispjaċini huwa li d-dokjar m'għadux hemm għaliex. Waħda kienet bennina ta' ħafna snajjiet. Kienet bennina minn ħarġu ħafna nies tas-sena Mastru Daxxi, Welders, ġifieri il-pajjiż tilifa. Le, bla dubju. Fil-verità il-negozju tagħkom bdejt nagħmel daqsxejn riċerka, rajt illi jmur lura għall-1916. Meta kien dak il-mument fejn inti b'mod attiv dħalt fin-negozju stajt tgħid orajt issa huwa l-moment opportun li jiena nidħol fin-negozju. Mela kif kont qed ngħidlek, l-ewwel xogħol tiegħi kien id-dockyard. Imbagħad għamilt sena u nofs naħdem m'awditur f'Malta. Jiena l-professjoni tiegħi accountant u allura biex ġibt il-kwalifiki kelli bil-fors naħdem ma' accountant. L-istess għamilt dak il-perjodu ta' sena u nofs kienu interessanti ħafna għax kont indur ħafna kumpaniji minħabba l-accounts tagħhom u allura nara dal-kumpanija kif joperaw. Ħaġa li żgur li kieku b'qajt Għawdex ma kienx ikoll iċ-ċans li nara u allura kienu żmien importanti wkoll. Fl-1977 meta jiena kelli biss 22 sena, il-mami qalt li hija kellu 20, qaltilna issa intkom minn-issa l-qudiem f'idejkom, negozju f'idejkom. Imma ma kontx żgħir biex tagħmel dak il-pass. Ovvjament kon żgħir, imma ma kellix options. Il-mama kien ilha ġġorr il-piece tan-negozju għal diversi snin u kienet għajjiet mhux ħażin u allura ma kellix options, sew jien u sew hija kellna middu għonna biex neħtluha fil-ħajja tax-xogħol ta' kuljum u bdejna ħadna l-fabrika u bdejna pass pass il-karriera li għamilna insomma. Għandkom karriera mimlija, interessanti u bla dubju da. Ħaniġi għalija dal-waqt, kon nista' nitkellmu daqsxejn iktar dwarha. Hemm mument partikolari fejn speċjali li tibqa' tiftakru bħala jew teknoloġija bħala mument importanti ħafna lik
bħala s-sat nitkellmu bħala entrepreneur. Ikollok ħafna minn dawk, ġifieri, illi ta' 22 sena jkollok ir-responsabilità li tieħu fabrika ġewwa għawdex. Ma kienx ħaġa faċli allura niftakaru omri kollha. Però l-iktar episodu li niftakaru huwa meta miet il-papa tiegħi. Il-papa tiegħi miet meta kelli bis-7 snin, miet l-Ingilterra u niftakar telefonata meta nformana in-nannu tiegħi jiġi missier il-mama tiegħi illi idli il-papa kien ħallina. Ġifieri dikha il-childhood tiegħi spiċċa dak il-ħin, ġifieri niftakru qisu l-bieraħ. U allura bil-fors tiftakara. Għalhekk bla dubju għal moment. Ekko. Partikolari ħafna. L-istorja tagħkom b'nhar dubju hija tista' sejħilha storja ta' suċċess. Din nisimgħuha ħafna drabi din il-fażi, storja ta' suċċess, storja ta' suċċess. Però meta wieħed iħares lejn l-azjenda tagħkom mingħajr ebda dubju jara l-progress li sar matul is-snin u tista' verament tibbrendja bħala storja ta' suċċess. Hemm diversi elementi, jiġifieri semmejt inti li qiegħda f'għawdex u allura kelkom il-vizjoni biex din il-kumpanija tkomplu tkabbru għal-sena l-oħra. X'inhu ma l-ingredienti ta' kumpanija b'saħħitha hekk? Jien illum li nħares lejn il-karriera, jiena t-tielet ġenerazzjoni fil-familja tagħna tan-negozju, għalhekk dejna fl-1916 u s-sena ddieħla nagħlqu mit-sena. Ġifieri, illum għandi tfal tiegħi li qed jieħu ħsieb jieħdu ħsieb il-day-to-day running, ġifieri ix-xogħol ta' kuljum jagħmlu huma u x-xogħol tiegħi llum huwa li nagħti direzzjoni u nissorvelja ftit fejn jidher li ma jkunu sejrin tajjeb biżejjed. Is-suċċess jien ma tantx nħobb nara biss lura, nħobb nara l-qudiel. Is-suċċess tagħna għad irid jiġi mhux għadda, jiġifieri jekk tibda jitaxki suċċess u moħħok fil-passat biss, jien għadni noħlom. Għadni noħlom, u xi kultant tfal jidu li dej, ta' toħlomx ħafnax. Li toħlom ma' sabiħ, imma li twettaq imbagħad ikun ħafna iktar diffiċli. Però dan huwa aspett interessanti wkoll għax fil-fatt kważi kull min ġie għal din intervista, kollha semmu b'xi mod jew ieħor il-ħolma. Mingħajr ma jkollok viżjoni, ma tkunx taf fejn fejset ikun l-kumpanija tiegħek. Il-ħolm huwa importanti ħafna. Il-ħolm, jekk inti ma toħlomx, allura tistax na tibqa' fejn int. Inti trid toħlom biex tagħmel affarijiet ġodda. Issa hemm min ikollu l-kapaċità li joħlom. U hija fehem, hemm min ikollu l-kapaċità li dak iwettaq dak li joħlom, jew parti minn dak li joħlom. Fil-każ tiegħi jien naħseb li wettaqt ħafna minn dak li kont qed noħlom. U waqt li tiwettaq jien għadni noħlom ħafna kif għatlek. U nispera li l-bambini tieni s-saħħa li nkompli miexi biex nkun nistgħu wettaq ftit oħra minn dawn il-ħolm li fadalli. Però ma taħsibx li min qed isegwina bħalissa jgħidlek eħe vera, però irid ikollok il-flus biex dak. Ġerment l-ewwel blok jew nagħmluha aħna jew kellha jkun vera qiegħed hemm huwa dejjem dak li naħsbu fih huwa dejjem il-lat finanzjarju. Għax jgħidulek eħe orajt jiena wkoll noħlom però biex nasal sem m'għandix. Taħseb li hija biss kwestjoni ta' flus jew? Mela, tajt sew biss, mela, jiena nemmen illi l-flus huma importanti, għaliex il-flus huma importanti ħafna, imma qabel il-flus jiġu valuri oħrajn. L-ewwel nett l-idea kemm ikollok idea tajba. Imbagħad huwa kemm tkun tħallt fid-dettall biex twettaq dik l-idea. Jekk inti tmur il-bank u tgħidlu isma' jien irrid nagħmel rocket. U jibda jistaqsik imma dan rocket lil ma ħadd bih u tibda ma tirrispondiħx, dak kif ħad ikkonfinċi lil dak il-bank manager jew min ħajselfek il-flus illi inti l-flus li ħajselfek tista' tiġġenera u timmultiplikhom. Li qed nipprova ngħid huwa dan, il-ħolm huwa importanti ħafna. Jekk inti l-ħolm tkun studjajtu u tpoġġeh biċċiet, jiena dejjem ikkonsiderajt. Illi qisu ħajt, il-ħajt jista' jkun hu li kemm trid. Imma il-ħajt xorta waħda jkun mibni bil-bricks, bil-kantuni hawn Malta. Mela il-kantumi x'inhu huma? Il-kantumi huma biċċiet żgħar illi jekk tibnihom bil-aqal tista' tibnihom ħajt ogħli li ma jqax. Ġifieri xorta waħda tittaqsam fil-biċċiet. Lil dak il-bank manager jew minn għand mor ħadd issellef, trid tikkonvinċi ħalli inti dak l-istudju li intħalt fid-dettall biex twettaq dik il-ħolma, dak għamiltu. Hawn forsi fej
mżazah li kunu mimlin bl-enerġija tiġhom l-idea u allura jridu jmurru jwettqhom mill-ewwel. Qabel ma tmur twettaqha, trid tidħol fid-dettall tagħha biex tara x'istaj jmur tajjeb, x'istaj jmur ħażin u tipprova tara l-istess ħaġa minn angli differenti. Ħalli mbagħad tkun tista' tikkonvinċi lilek innifsek x'int tkun konvint minnek innifsek imbagħad il-chances li tkonvinċi l-ħadd ieħor ikunu ħafna kbar. U allura hemmhekk jibdew jiġu l-flus ukoll. Ġifieri jien il-flus intihom importanza, ma mhux l-ewwel, il-flus jiġu t-tielet, mhux l-ewwel waħda. Interessanti, minn naqbel miegħek il-business planning. Fil-fatt kemm tkun qed tagħmel business plan, jibdew jitfaċċaw affarijiet illi jew tkun ħsibthom però b'ofda qagħda fil-business plan tinduna li għandhom iktar importanza milli kont tiegħu. Jew kellha jitfaċċaw spejjeż illi ma tkunx ħsibta għalihom qabel u kultant anki bil-business plan ukoll għala xi ħaġa. Ġifieri jien ngħidlek dejjem ħajinqalgħu affarijiet oħrajn li ma jkunux previsti, però għalhekk inti ċ-ċansis tiegħek trid tivalwhom u dejjem titħalli ftit safety valve, ġifieri mhux titfa kollox f'borża waħda, tittejjem tħalli ftit fall back position. Alright? Però mela le l-ewwel trid toħlom, imbagħad trid tiddeċiedi biex twettaq, imbagħad trid teżamina sew l-angli kollha ta' twettiq tiegħek. Wasalna biex intemmu l-ewwel parti ta' din l-intervista. Qabel ma nagħlaq, x'taqdi sagħti, kemm timpjegaw nies illum? Aħna full time għandna madwar 150 matul is-sena kollha. U jizdidu b'50 oħra fl-istaġun tas-sajf fejn ikonna attività ikbar. Però iktar mill-ħaddiema li konna dal-ittimana, aħna nagħtu ħafna xogħol lill-bdiewa minn qed niniċtru ċertu affarijiet lin-nies tal-beħ, lin-nies tad-deliveries li għamlu deliveries, eċċetera. Aħna kull fejn hu possibbli ma nimpjegawx nies imma nikkuntrattihaw, dejjem ħadniha dinja. Jiena t-tielet ġenerazzjoni, jiena t-tlet ġenerazzjonijiet naħdmu b'dal-mod. Fil-bidu ġifieri. Jiġu mill-bidu nett, iva, jekk inti ssib, avolja jiġuk ftit ogħla, imma l-mienu taf eżatt kemm ħajġik. Mentri meta inti timpjega n-nies, mhux dejjem tkun taf preċiż kemm ħajġik ix-xogħol. Vera, vera. Alright? Allura naħseb illi fil-prattika jekk jiġik ftit ogħla mhux. Ma kif jiġik ogħla, xorta waħda we prefer dik nieħdu dik l-sistema milli nimpjegaw in-nies. Għalhekk għal turnover tagħna m'għandniex ħafna nies diretti magħna għax nagħtu ħafna xogħol fil-fatt aħna nikkalkulaw li nagħtu xogħol lil 300 ruħ mal-nies. Jek ċejn kollha tibda tgħod is-sigħat ta' nies li huma marbuta mal-kumpanija, bla dubja. Intervista interessanti ħafna, però ħajkonna nifqgħu ftit żgħira. Riklami, Business Chat ikun magħkom minn hawn ftit għall-ħin ieħor. Nilqakom għat-tieni parti ta' din ta' dan il-programm l-lum Business Chat flimkien ma' John Magro. Ħan nibda s-sab li nisaqsek xi ħaġa oħra, sa naraw aspett differenti. Mela inti personalità magħrufa fin-negozju, sewwa, u jien m'għandix dubju li matul is-snin tiġbed lejk nies li kollhom xi tip ta' business proposal xi jgħaddulek. Kif tiddeċiedi jekk xi ħadd u x'qiegħed joffrilek opportunità, idea tajba, jew kellha idea li mhix daqshekk b'saħħitha. Mela, kif għatlek diġà qabel, jien qabel l-idea rrid nara min qed jippreżenta kemm hu konvint minnu nnifsu. Iva, jiġu nies ma' ġembna bijoffrulna ċertu ideat ġodda. Imma l-ewwel ħaġa li naraw huwa kemm int konvint min jgħajam il-preżentazzjoni, kemm hu konvint, kemm studja. Mela dik number one. Number two. Aħna ħobbu nagħmlu affarijiet innovattivi, jiġifieri kista jkun jekk ħaninvestu f'xi ħaġa, xi ħaġa li m'għawx diġà f'Malta almenu, xi ħaġa li tkun ġdida, tkun novità. Ir-riskju jkun ftit ikbar, imma ġeneralment jekk tirnexxi ikollok ċertu vantaġġi wkoll. Allura nippruvaw nagħżlu sew in-novità tal-proġett. U anki minn ħajkun isuqu, minn ħajkun il-mutur warax. U tibżat investi f'xi ħaġa li mhijiex fil-linja tiegħek jew? Assolutament le. Provided, mela, hemm żewġ tipi, hemm affarijiet jekk ħanimmaniġjawhom aħna, allura dawk noqogħdu attenti
اللي نبقوا فوكست فوق السيزيوني السيجمنت تاعنا وفي الفات احنا مارو فين اللي تعرف تشيرتو ستو ودايب اينا فيتفول تيو برو عنا انفستمنت يوهرين ففريت يوهرين فين امك من المانيجيو شاحنا والورا مني مانيجيا يريد يكون بروفيسيونالي يريد يكون يافع زتا منشن يوم ما يعملش مك احنا من الدي اوش اللي فورمولا اللي بمستحة تبقى فوقات فوق الكوير تاكم وفي الاستاس هين داك عديتو من diversi fazijiet, sawa tkabru, tkomplu t-investu, d-raffariet kol. Pero at some point, ħassajtu l-bżon li totjenu l-ISO certification. Issa, unek qed nitkellmu fuq standards internazzjonali li wieħed ġeneralment jagħmel biex il-kumpanija tiegħu tibqa' dejjem toll il-livell ta' servizz li toffri. Però fil-każ tagħkom, kontu sejrin tajjeb, kellkom futur ukoll sabiħ bħalmollum, għalfejn ħassejtu dan il-bżonn? Għażla. Mela, aħna l-business plan tagħna hija mibnija madwar il-kwalità. Imma l-kwalità mhux bħala piece, hemm min jara bħala piece. Aħna l-kwalità narawha bħala il-point of distinction, jiġifieri dak li għamilna differenti minn ħadd ieħor. Meta tibda tmur u tipprova toffri lilek innifsek u s-servizzi tiegħek u l-prodotti tiegħek barra minn Malta, hemmhekk qed tikkompjeti mad-dinja kollha. ħafna drabi jimmorru f'pajjiżi, laqqas bissija fu Malta fejn hi. Aħseb ara l-kwalità jew il-kumpanija tiegħek kemm hi tajba jew mhijiex. Alright? Fortunatament, meta kont f'dawn il-insiever ta' spiss f'dal pajjiżi, sibt illi hawn international standards ta' kwalità. Mela bħalma inti meta tmur tapplika l-ġob, inti tgħidlu isma' jien għandi daqshekk ċertifikati tal-università, ta' dik u tal-oħra. U allura dak li kun jifhem inti l-livell tiegħek fejn int, fortunatament jeżistu dan l-affarijiet ukoll anki biex jaraw il-livell ta' kwalità li żomm fl-azjenda tiegħek. Allura hemmhekk insemmu l-ISO li huma voluntary third party certifications, okay? L-ISO miktar mill-ISO aħna għandna il-BRC, il-BRC jew Business jew British Retail Consortium Technical Standard, li huwa standard ta' kwalità ogħla mill-leverix tal-Ewropa, li dawn jagħmluh biex jassiguraw li l-konsumaturi ta' dawn il-supermarkets il-kbar Ingliżi jekk jiġu biex jagħmlu prodott tagħhom min qed jagħmluhom huwa ta' livell ogħla mill-medja. Ġifieri anki dawk ħassew li jagħmlu standards għalihom. Fortunatament ngħid jien, aħna meta nippreżentaw l-azjenda tagħna, nista' nippreżentaw aħna għandna l-ogħla ċertifikazzjonijiet. Aħna ftit hemm kumpaniji fl-Ewropa stess illi għandhom l-A plus jew A star kif qed jgħidu l-lum. Illi dan huwa l-awditur ma jafżakx meta ġej. Ġifieri l-awditur jiġi mill-Ingilterra, ma tkunx taf meta jiġi fil-każ tagħna għax unannounced. Okay? U within 20 minutes mill-li jippreżenta ruħu, irid ikun fuq production level. Okay? Dana standard ħareġ din il-verżjoni 4 snin ilu, wara li faqqat il-kriżi tal-laħam meta ndunaw bil-laħam li mhux veru kien laħam tal-beef. U allura għamlu l-unannounced biex hekk inti iżżomm lilek innifsek mhux tnaddaf biss meta ġej l-awditur, imma tiżżomm dejjem ruħek nadif. U dik aħna daħħannija bħala business plan tagħna, dak huwa il-point of distinction tagħna, li aħna għandna l-kwalità tagħna mhux tajba daqs ħadd ieħor, aħjar minn ta' ħadd ieħor. Allura meta mmorru l-Irlanda, l-Ingilterra, l-Ġermanja u nurruhom iċ-ċertifikati, hemmhekk għandi diġà l-ewwel pass. Pozittiv. Eżatt. Meta ma kienx hemm dawk kien iktar diffiċli. Għax meta tgħid li inti ġej mill-Ġermanja mod, u meta tgħid li inti ġej minn Malta mod ieħor, tgħidu li inti ġej minn Għawdex jerġa' tiggrafa iżjed. Interessanti u naqbel miegħek illum anke hawn diversi kumpaniji oħrajn li qed jibdew dawn it-tip ta' proċeduri u wieħed jew gost jara li anke b'mod volontarju l-kumpanija jibdew da. Il-ħin qed jafas irridu nkomplu għaddejn. L-ewwel semmejna l-gżira ta' Għawdex. Illum nisimgħu ħafna fuq xogħol f'Għawdex, xogħol għal Għawdex u l-affarijiet kollha. Normalment meta tiġi xi kampanja elettorali. Però fil-verità it's easier said than done. Min-naħa l-oħra intom
l-oppost, intom inna xilkom tamlo, kif semmejt inti aktar kmini bil-subcontracting work, inna xilkom toħlqu xibka ta' xogħli diversi, għax mhux biss dawk li huma relatati direttament mal-prodott tiegħek, imma hemm affarijiet oħra bħal mod trasport ta' tip ta' affarijiet. Kif inna xilkom taslu saw? Mela, l-ewwel nett inti jekk inti ikollok frame of mind bl-Ingliż, irid ikollok il-mindset li l-affarijiet żvantaġġi inti ddawwarhom f'opportunitajiet. Il-ġenerazzjoni ta' qabli, alright, it-trasport ba' Malta u diex dejjem kien problema. Imma fil-ġenerazzjoni ta' qabli x'għamlu? Qabdu investew fil-vapuri u d-dajes li kienu jivvjaġġaw ba' Malta u għawdex. U għamlu 25 sena sakemm il-gvern imbagħad iddeċida li jagħmel il-kumpanija tiegħu, eċetera, eċetera, li għadha tiżistis għallum. Mena dawk problema li ħadd ieħor kulħadd jgħidilha problema, għalihom kienet opportunità. Okay? Fil-każ tiegħi ma stax nagħmel hekk, però x'għamilna aħna ma konniex kuntenti biss b'suq Malti, aħna ridna nmurru b'suq barra minn Malta. U allura fil-bidu l-karriera tiegħi u taħija, dejjem għad nisma', aħna Malta rridu nikkonsidrawha bħala pajjiż mhux Malta, pajjiż li kieku qed nesportaw. Allura tagħtna il-mindset tagħna isna qed nibdew nesportaw. Mentri jekk kieku konna noperaw Malta fil-gżira ta' Malta, għal Malta, ma kienx ikollna din id-distinzjoni li qed nipprova ngħidlek huwa iva, hemm ħafna problemi, però l-problemi trid iddawwarhom f'opportunitajiet. U naħseb dik kienet opportunità illi għenitna anki nippenetraw fis-swieq anki internazzjonali. Interessanti kull tweġiba li tajtna u evident li verem business plan b'saħħtu ħafna li garantixxi wkoll futur sabiħ għal din il-kumpanija. Wasalna fit-tmim din l-intervista, kelli iktar mistoqsijiet per ovvjament il-ħin tar. U l-aħħar mistoqsija għal kull mistieden tagħna hija dejjem l-istess, però anki hawnhekk ħafna drabi rit-tweġibiet ikunu viċin, imma qatt ma jkunu l-istess, x'pariri jew suġġerimenti tista' tgħaddi lil min qiegħed jitħajjar jiftaħ il-biznis tiegħu illum? Mela, jiddependi x'qed jistenna minn din l-adventure tiegħu. Jekk dak qed jagħmilha biex min għalih ħajaħdem inqas jew ħajagħmel inqas ħin fix-xogħol tiegħu, allura jiena dak ngħidlu li tersaqx li tiftaħ negozju għal rasek. Il-negozju għal rasek jitlob xogħol, dedikazzjoni u ħafna għal illi sfortunatament il-familja mhux biss int, anke l-familja tiegħek ikollha ġorru miegħek, illa għaliex il-ħinijiet ġeneralment ikunu itwal minn tal-ħaddiema tiegħek, il-ħsibijiet tax-xogħol trid iġorrhom bil-lejl int ukoll. Jiġifieri jiddependi minn dak li jkunx ikun qed ifittex minn ħajtu. Jekk tinsemmilek il-parti negattiva, il-parti pożittiva hemm ukoll is-sodisfazzjon illi inti kreajt xi ħaġa li ħlomt u qed taqta'. Dik hija xi ħaġa fenomenali, jiena għadni sal-lum meta nikkrea xi ħaġa nieħu pjaċir isni tifel nilab bit-tojs. Jiġifieri iva basta minn qed joħlom jipprova u jeżamena l-avventura tiegħu sew. Nirringrazzjak illum kellna magħna lis-Sur John Magro, direttur maniġerjali tal-Magro Group of Companies, intervista oħra interessanti li nfakkarkom tistgħu issa sibuha anki online permezz tal-channel tal-YouTube ta' Business Chat jew kellha Facebook Business Chat Malta. Nirringrazzjaw ukoll il-Nelda di Artisan Baker, ir-restorant li nhar ta' sitt jilqana hawnhekk biex nkunu nistgħu nagħmlu dan il-programm u naraw Isaac xi preparat ilna llum. Il-kċina ta' nenu. Mela ftira tradizzjonali bit-salset Malti u braġoli ta' ċanga bil-ħaxix u patata. Enjoy. Grazzi Isaac, infakarkom li Business Chat jerġa' jkun magħkom bħallum ġimgħa b'intervista oħra, storja oħra relatata ma' negozji u intraprenditurji Maltin propju fuq Net Television naturalment fl-istess ħin. Grazzi tal-segwura.